L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibnu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti fil-bidu ta' din il-quddisa ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Illum il-mulej fakkarna fit-talba li għallimna aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. Mulej ħnina. Ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Twarrab qatt minna mulej il-grazzja tiegħek li bija nagħtu ruħna għas-servizz imqaddes tiegħek. U naqalgħu dejjem il-għajnuna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien Għażarija waqaf f'nofs in-nar. Fetaħ fommu u talab u qal: minħabba f'ismek la titlaqnix għal kollox, la tħassarx il-patt tiegħek, la twarrabx il-ħnina tiegħek minn fuqna, minħabba f'Abram il-ħabib tiegħek u minħabba f'Iżrael il-qaddis tiegħek. Lilhom int kont wett nisel blat daqs il-kwiekeb tas-sema u r-ramel ta' xatt il-baħar. Għax aħna mulej sirna li żgħar fost il-ġnus u minħabba fid-dnubietna llum aħna ċċekkinna fid-dinja kollha. U bħalissa la hemm iżjed prinċep, la profeta u lanqas mexxej. La hemm offerta tal-ħruq u lanqas sagrifiċċju. La offerta u lanqas inċens. U lanqas baqa' mkien fejn offrulek l-ewwel frott tagħna jew fejn nitolbuk ħniena. Madankollu b'qabna niedma u ruħna mċekna, jalla nkunu ninoġbuk quddiemek. Isna b'sagrifiċċji ta' ħruq, ta' naċ u barrine. Isna beluf ta' ħrief imsemna. Ħajkun hekk illum is-sagrifiċċju tagħna quddiemek. U jalla nimxu għal kollox warajk. Għax xejn ma jitħawdu dawk li jittamaw fik. U issa b'qalbna kollha nimxu warajk, nibżgħu minnek u nfittxu lilek. Twaqqalniex wiċċna laq fl-art, iżda ġib ruħek magħna skont il-ħlewwa u l-kobor tal-ħnina tiegħek. Eħlisna skont l-emejjel tiegħek tal-għaġeb u sebbaħ mulej lill-ismek. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lill-Alla. Ftakar fl-ħniena u t-tieba tiegħek mulej. Ftakar fl-ħniena u t-tieba tiegħek mulej. Triqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni. Mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Ftakar fl-ħniena u t-tieba tiegħek mulej. Ftakar fl-ħniena u t-tieba tiegħek, għax huma minn dejjem mulej. Int tajjeb mulej, ftakar fija skont it-tieba tiegħek. Ftakar fil-ħniena u t-tieba tiegħek mulej. Tajjeb u sewwa l-mulej, għalhekk juri triqtu lil-ħatja. Imexxi l-msejkna fis-sewwa, jgħallem lil-fqajrin it-triq tiegħu. Ftakar fil-ħniena u t-tieba tiegħek mulej.
Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha jgħid il-mulej, għax jien twajjeb u ħanin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Pietru resaq lejn Ġesu u qallu: Mulej, xi kemm il-darba irid jonqosni ħija biex jiena naħfirlu? Sa 7 darbiet? Wieġbu Ġesu: Ma ngħidlekx sa 7 darbiet, imma sa 77 darba. Għalhekk is-saltna ta' smewiet nistgħu nxebbħuha ma' wieħed sultan li rid jagħmel kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan, ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn iroddhomlu, is-Sinjur ordna li jinbigħu hu, martu, wliedu u kull ma kellu, ħalli bekk jitħallas id-dejn. Imma l-qaddejn xteħed qudiemu jitolbu jgħidlu: Sinjur, stabar ftit bija, kollox inrodlok. Is-Sinjur ġietu ħasra għal dak il-qaddej, batu u ħafirlu dejnu. Mela dak il-qaddej joħroġ jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu li kellu jagħtih 100 dinar. Qabdu minn u beda jafsu, ħallas dejnek għallu. Il-qaddej sieħbu nxteħed qudiemu jitolbu bil-ħniena u jgħidlu: stabar ftit bija u rrodlok. Imma dak ma ridx jaf. Mar u xeħtu l-ħabs sa ma jrott kull ma kellu jagħtih. Sħabbu l-qaddej jaraw il-ġrajja kollha u sewdu qalbhom ħafna. Marru għand is-Sinjur tagħhom u tarfulu kull ma kien ġara. Imbagħad is-Sinjur bagħat għalih u qallu: Ja qaddej ħażin, meta jien ħfirtlek dak id-dejn kollu wara li tlabtni bil-ħniena, ma kienx imissek int ukoll tħenna l-sieħbek kif ħennejt jien għalik? U saħan bl-aħrax is-Sinjur għalih u taħ fidej min jaħqru sa ma jrott kull ma kellu jagħti. Jekk jagħmel missierkom li hu fis-smewiet, jekk ma taħfrux lil xulxin minn qalbkom. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Il-kelma ta' Ġesu hija ċara ħafna u anke l-parabbola li jagħtina llum hija parabbola qawwija u għażiża. Aħna min jaf kemm il-darba kuljum għandna bżonn nitolbu maħfra lill-Alla ta' xi nuqqas, ta' xi dnub, ta' xi falliment, ta' xi kattiverja. Imbagħad insibuha bitqila biex nagħmlu dak li qed nitolbu li Alla jagħmel magħna li nagħmluh ma' ħadd ieħor. Għalhekk il-mulej fit-talba li għallimna nitolbu hekk: aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Issa wieħed jista' jgħidli imma jiena diffiċli biex naħfer. Veru diffiċli taħfer. Mod speċjali meta il-weġa tibqa' hemmhekk, l-inġustizzja li tkun saritlek ikollok l-effetti tagħha. Immaġinaw xi ħadd ikun għaddej fit-triq itajru xi ħadd jibqa' għaddej u dan jibqa' omru ibagħat il-konsegwenzi ta' din il-ħaġa li għamel xi ħadd ieħor.
tiġi li tgħid ma naħfirlu jew ma naħfrilha, ma tafx minnu, qatt. U allura mbagħad il-pjaga mhux biss fiżika, psikoloġika tikber. Imma nifhem li diffiċli ċertu ċirkostanzi taħfer. Immaġinaw dawn il-vittmi kollha innoċenti tal-konflitt u l-invażjoni krudila fl-Ukrajina. Mi se nsabbarhom lill-ommijiet, lill-missirijiet, lill-aħwa li tilfu lil uliedhom lil xi ħadd għażiż. U x'sens jagħmel id-diskors fuq il-maħfra meta tara tant inġustizzji kbar, tant kefrija. F'dawn il-momenti tajjeb li nduru lejn il-mulej u ngħidulu kif qegħdin iħossuna. Ngħidulu mulej, aħna nifhmu x'qed tgħid, imma dgħajfin. Il-qaddisin jgħallmuna li anke jekk ma tistax taħfirlu dak il-ħin, il-proxmu, jitlob il-Alla jagħtik ix-xewqa li taħfirlu. Tgħidlu mulej jiena ara kif narah insir demonju, ma imma tini ix-xewqa li nkun nista' naħfirlu. Dik ukoll issalvak. Tgħidli aqqas dik ta' m'għandi nixtieq naħfirlu, mela le. Allura jitlob ix-xewqa li tiġik ix-xewqa. Ix-xewqa li tiġik ix-xewqa. Ħafna drabi għażdik veru. Għażdik ix-xewqa ma jkollna. Niftakru f'xi ħadd li għamilna d-deni, x'nixtieq li naħfillu mela le. Itlob il-grazzja li tixtieq li taqla din ix-xewqa. Ix-xewqa li tkun tista' tixtieq taħfer dak li jkun. Imma ma ninsewx il-kliem ċar ta' Ġesu għaliex jitkejjel lilna meta jasal il-mument tal-verità kif inkejlu ma' xulxin. Għala wkoll Ġesu din il-kelma. Hekk jagħmel lilkom missieri li hu fis-smewwiet jekk ma taħfrux lil xulxin minn qalbkom. X'għamel? Saħan bl-aħrax is-Sinjur u taħ fidejn min jaħqru sa ma jrott kull ma kellu jagħtih. Mentri l-ħnina tal-mulej hija ħafna iżjed ġeneruża minn dak li aħna nippretendu. Fil-parabboli li jagħtina Ġesu, dak li kellu jagħti ħafna 10,000 talent. Somma enormi, kważi impossibbli tħallasha. X'talbu? Allu stabar ftit bija, kollox inrodlok. Is-sit mar li lem minn din it-talba. Ġietu ħasra minnu, batu u ħafirlu d-dejn, mhux qallu orrajt, natik naqra ċans, le, ħafirlu d-dejn. Ħareġ minn qudiem is-sit m'għandu jagħti xejn. Ħafirlu d-dejn. Mbagħad jiltaqa' ma' sieħbu u jinsa it-talba li kien għamel ftit qabel lis-sultan. Kemm jiġrilna hekk ħafna drabi. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. Ejjew nitolbu għal grazzja li naħfru minn qalb lil xulxin, għax-xewqa li naħfru dejjem. Nitolbu wkoll il-grazzja li nixtiequ li jkollna x-xewqa li naħfru dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għal tant vittmi ta' dan il-konflitt fl-Ukrajina u f'tant postijiet oħra tad-dinja. Mulej nitolbuk faqda spiritwali maqdusija tiegħu il-Papa biex il-qalb tal-bniedem minn kifra issir qalb ta' ħniena u ta' ħlewwa. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għalina li qegħdin nippreparaw għażjara tal-Papa fostna,
biex il-mulej jiberikna b'widna li tisma' u b'qalb li tifhem dak kollu li jixtieq jgħidilna l-Papa bil-kelma u bil-ġesti tiegħu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal pajjiżna f'dan il-mument importanti fid-demokrazija tagħna biex aħna nesprimu l-idejat u l-opinjoni tagħna ma ninsew qatt li aħna ulied ta' din l-art ħelwa, l-Omm li tatna isimha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna l-morda kollha, dawk milquta bil-COVID-19 u b'dawk mart ieħor, mod speċjali mart terminali, biex int mulej tagħtihom il-faraġ u l-fejqan li tixtieq għalihom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-mejtin kollha tagħna biex int fil-ħina tiegħek tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna. U tagħtina l-grazzja li aħna naħfru lil xulxin mill-qalb kif inti taħfrinna wkoll mill-qalb. Bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir glorja ta' ismu. Ħtiġijiet tagħna u l-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej biex il-vittma tas-salvazzjoni li sejrin nofrulek tnaddafna minn ħtijietna u taqlalna l-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Int għas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' l dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna flori ta' smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna flori ta' smewit, qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġrat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana int o salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirz tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox l-imkien ma' l-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla, Ġesu, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'isma wied, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex f'tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssartna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għati l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni meħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. It-qarbina mqazza li għamilna mulej tatina l-ħajja, issaffina minn ħtijietna u tħarisna minn kull ħażen bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Qabel intemmu l-quddisa tal-lum ngħidu flimkien it-talba bit-tħejjija żjara tal-Papa Franġisku fostna f'April li ġej. Mulej Ġesu Kristu, għalik tixxennaq ruħna. Għamel nitolbuk li żjara tal-Papa Franġisku fostna tkun waħda li tlaqqana miegħek biex nitaxqu bimħabtek u fl-ispirtu tiegħek narfu l-koll li aħna wlied ta' missier wieħed u ngħixu r-rabta tagħna ma' xulxin fis-slim. Amen. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-moment ta' talb. Tistgħu segwu t-talba ta' Rożarju fuq knisja.mt u newsbook.com.mt. Nofru dan ir-Rożarju għad-don tal-maħfra ta' xulxin u għal-paċi fl-Ukrajina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wara l-għaraq tad-dem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek, ikolli tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu nkurunah koruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubitna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubitna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek inajtu għalli xaħna turufnatu li teva, lilek nitnidu aħna nikpu nolfqu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Għamil avukata tagħna dawwallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wradana turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlopalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa missierna li inti fis-smewit jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dobietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana. Kristu il-qattal b'tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja Talla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mittama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti.
Itlob għalina. Sultana tal-Apostli, Itlob għalina. Sultana tal-Martri, Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnista mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, Isma'na nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla, Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddija tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida kun inti l-għannuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti l-ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Qed nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomu, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.